Is-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta qatt ma naqsu mid-dmir tagħhom biex skont il-liġi isalvaw il-ħajjiet li jkunu f'periklu b'ensema u ilma. Iddikjara dan il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri f'intervista mal-Malta Independent fejn tkellem dwar il-ħidma sfiqa tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-Forzi Armati ta' Malta mhux illum imma minn dejjem u sar jibqgħu hekk. Dejjem għamlu xogħolhom skont il-liġi. Għaliex filwaqt li xi darbi meta tkun ix-xita tkun il-maltemp, jien nkunu fis-sodda tagħna matul il-lejl, daw il-persuni jkunu f'nofs ta' baħar qed isalvaw il-ħajjiet. U qatt ma naqsu li jagħmlu dak u qatt mhuma se jonqsu li jagħmlu dak. Il-Ministru Camilleri nota kif tul is-snin il-Forzi Armati salvaw eluf ta' nies anke jekk ta' sikwit jispiċċaw fil-mira ta' attakki inġusti minħabba li jkunu qed jagħmlu xogħolhom. Dawn huma nies professjonali ta' xogħolhom, irġiel u nisa tal-familja li jagħmlu xogħolhom kuljum matul is-snin salvaw eluf ta' persuni u xi kultant il-grazzi li ċertu nies jgħidulhom ikun li jkomplu jattakaw. Mistoqsi mill-ġurnalist dwar is-suġġett tal-immigrazzjoni irregolari, Byron Camilleri rimarka kif dawk li m'għandhomx permess ikunu f'pajjiżna qed jiġu deportati. Is-sena l-oħra kellek rekord ta' persuni, kellek madwar 450 persuna illi ġew ritornati lil pajjiż tal-oriġinu tagħhom deportati fi kliem sempliċi għaliex jew ma jikkwalifikawx għall-ażil għax it-talba tal-ażil tagħhom ġiet rifjutata, jew inkella għaliex kienu f'Malta regolarment. Il-Ministru qal ukoll kif id-deċiżjonijiet tal-Gvern f'dan il-qasam qed iħallu l-frott. Li anke traffikanti tal-bnedmin mill-Libja stess bdew jiddevjaw ir-rotot tagħhom sabiex jevitaw lil Malta, meta Malta għamlet efforts kbar sabiex dawk li jkunu qegħdin jabbużaw mis-sistema li traffika persuni diġà huwa abbuż jkunu ritornati lejn il-pajjiż tal-reġjuni tagħhom. Dwar il-ħidma tal-Korp tal-Pulizija l-Ministru semma kif ħidmet l-uffiċjali wkoll qed tħalli l-frott e kif illum il-ġurnata dawn igawdu minn fiduċja b'saħħitha miċ-ċittadini Maltin u Awċin. Barra minn hekk ir-rata ta' kriminalità f'pajjiżna din is-sena naqset b'7% meta mqabbel mas-sena li għaddiet.